Malta u l-Italja jistgħu jkomplu jsaħħu relazzjonijiet ta' bejniethom f'diversi oqsma. Ix-xandar veteran Charles Abela Mizzi ħalla din id-dinja fl-età ta' 81 sena. Imwielet il-Belt Valletta, Abela Mizzi beda jaħdem ma' xandir nazzjonali fl-1962. Kien jagħmel l-annunzji kemm fuq ir-radju kif ukoll fuq it-televiżjoni u aktar tard beda jaqra l-aħbarijiet fejn anke okkupa l-kariga ta' viċi kap f'Xandir Malta. Fl-1980 sar kap tal-programmi wara l-irtira mill-PBS huwa baqa' jaħdem fis-sezzjoni relatata mal-arkivi. Iċ-ċermen ta' u ex-kollega ta' Abela Mizzi Jason Mikallef jgħidlek kif tħabbret il-mewt ta' Charles Abela Mizzi, ix-xandir f'Malta tilef kolonna. Charles kellu etikett kbir għax-xandir, kien professjonist, kien edukatur bil-kbir dak li għandu x'jaqsam mal-qasam tax-xandir kollu, ma fuq kollox imbagħad kien ġentlom. Kien ġentlom ta' veru, bniedem mingħajr ħafna polikarja, bniedem mingħajr ħafna prosopopeja, ma definittivament kien xandar li jiena naħseb trid jgħaddu ħafna snin biex nies bħal Charles Abela Mizzi nerġgħu naraw oħrajn bħalhom f'dal-pajjiż. Tul il-karriera professjonali tiegħu Charles Abela Mizzi kiseb rispett kbir, rispett li baqa' rifless anke meta f'pajjiżna kellna bidliet fl-amministrazzjoni. Mizzi mexxa sensiela ta' produzzjonijiet fosthom il-Wiċċ tal-Anġli tas-Sema, Sant'Anġlu tella l-bandiera fost il-qari tar-rumanzi u biografiji li kien jaqra fuq ir-radju. U jibqa' sinonimu għal-leħen partikolari tiegħu kif jgħidilna Charles Xwiereb, ex-kollega ta' Abela Mizzi fix-Xandiru li flimkien miegħu ħadem fatt ta' produzzjonijiet. Li issa fidejk mixi int minn hawn u kien jitkellem hekk Charles ukoll min jiftakru anke fil-ħajja privata kellu din il-drammatiċità fil-vuċi kulħadd jafa. Ma fl-istess waqt dik id-drammatiċità kollha kienet vuċi simpatika, kienet vuċi ħanina li min jismagħha isu jħossu fil-ken ta' dak li qed ikellmu. Permezz ta' stqarrija l-Partit Laburista sellem il-memorja tax-xandar Charles Abela Mizzi. L-istqarrija tgħid li x-xogħol ta' Mizzi u li wettaq fil-qasam tax-xandir f'pajjiżna żgur li huwa wieħed li se jrieqpa' nfakkar mhux biss minn nies anzjani li jiftakruh mill-bidu tal-karriera tiegħu, iżda anke minn dawk iżgħar, l-aktar dawk li jaspiraw li jaħdmu f'dan il-qasam bħala mudell xi jsegwu.